Lura maħna fakkar kom tisaw titlu fil-paġna Sibtek fuq Facebook tinsewx daw kil-kompetizjoni tkolla illi għanna fostom ta' mrita fej tistaw u koll terbħu parsuletti ma' mulina posta għal saqajkom kol ma tamlu itlu għemmek u koll u tistaw sibom. Daw kien sabu ta' Sibtek mbagħad rajna nġożmar hemm l-Instagram tagħna u hemm ukoll anke l-page fejn tistaw ukoll grazzi għal Romano Kassar kull ġimgħa ikun hemm ukoll rigala likom. Mod partikolari dil-ġimgħa hemm dan it-tube اللي بروبيو عنا في الستوديو تاعنا اللي يستا يكون تاعكم غراتس هافنا من القلب للرومانو كسار للتيم كله اللي يعطينا ونك الفيوري كلها وستجر اللي ترى وقت البروغرام ما بارت منك وكل تاتيوب اللي يعطينا من جمع الجمع هل الأوسة كنت تكون معنا في السكيد تاع أبل متى كنا نتكلم ريغوارد البيرسونا تاييت وشنو ما لبسين ينفلونسر في الفريتا وهنتكلم معها وكل فوق داك اللي تعمل سينيوري Not to be Abigail Vick. Hello. Abel Contembus, action. It's called the one star. Sadrais. What is the boat? Sadrais, not the one boat. It's the one star. Kivinti. Mush Hazin, a day in. A day in. Echo. Kem importanti li tajt għaddejjin għal ix situazzjoni fil-verità. Ma dejjem nħarsu l-qoddim. Nipprovaw nibqgħu pozittivi, kemm nistgħu. Mela inti blogger, influencer u naqbel kollox. Eh, le, ma jiena li toġbuni għaliex fil-verità tagħmlu forsi impatt ma minn dak l-aspett li tgħin u jintoġobni meta persuna mhux qed hemmhekk biss biex qed titfa' ritratti u qed tagħmel u hekk u da. Naf li bħalissa ddija fuq il-postu. Ejju. Allura. Eċitata ħafna u bħalissa ngħidlek il-verità f'da' żmien hi l-iktar ħaġa il-highlight ta' ħajti bħalissa. Ġil nibdanajt imnalla għanna naqal post ta' xikolli fi xneda u koll. U lek għalla jri, tisma, xaħġa uħra u koll. Tkellim, tkemmil darba fuq il-bullying, ma t-iddejjax. Li kont bullidina, n-realta ħafna. Realta, realta tal-ħajja. Minnu għost ħafna nitkellem fuq daw l-esperienzi li jkunu mux daqsek pozittivi. Għalix, għax ħafna nis jaddu minnum. Int ma jiena meta fuq Instagram speċjalment fuq l-istories ma naqsamx it-tajjeb biss. Meta nkun ferħana ħonorihom in-nies li ferħana, meta nkun imdejqa ħonorihom ukoll. Għax ma rridhomx jaħsbu li jien għandi xi ħajja perfetta, ħadd m'għandu ħajja perfetta. U tal-bullying kienet waħda minnhom, waħda mill-esperjenzi li qsamt magħhom. Żgur li qiegħda hawnhekk apparti li nafek għax kont miegħi għamilt skeda sħiħa. U ta' konna nitkellmu wkoll fuq il-personalitajiet flimkien ma' Jeff u għalhandak żmien. Pero żgur illi jiena l-familja tiegħek nafa għaliex jgħodu ħdejna. Ekku. U ma nistax l-għandi l-Abigail ma nsemmix għadina ħafna minn sitwazzjoni differenti, imma nkun waħda minn dawk illi sfortunatament ukoll tlift lill-persuna pilastru tal-familja. Ma spiċċajniex is-sena bit-tajjeb. In-nannu lino. Ejwa, ejwa, ejwa. Kienet jibsa ħafna hemm. L-imħabba tal-ġenituri hija kbira, imma l-imħabba bejn n-niet hija waħda speċjali għalija. Jien nipprova nibqa' soda, speċjalment għal ommi, għal nanna, għad ibsa sissa voli għadda żmien. Imma xorta nħossa, xorti hija weġa' kbira għalija. In-nannu kien ilu għajjien, ma kienx enerġetiku daqskemm kien qabel. Imma meta konna nżuru id-dar fil-liqgħat fis-sodda tjistrieħu x'kien kien jara wiċċna. Jiftaħajni, hum is-sodda hekk, ġifieri kienu ħobna ħafna lilna. Kienu ħobbok lilek. Ħafna kienu ħobna l-familja kollha. Għax jien niftakar meta kont tiġi u kien jgħid li rajt l-Abigail. Ejwa, aħna konna jien u oħti l-familja kollha ta' tfal tal-familja konna kollox għalih. U meta kont immorru ħdejk l-ewwel jibda. Kifin sabiħa, jew ħanina, għax sabiħa ħanin jew Spanjola kien jgħid li. Mbagħad kif mort skola, ilek ma tagħmelx reklam, kilt, kien jisaqsini, l-aqwel jaf fin orrajt, x'ni lesti minni jibda jisaqsi fuq oħti, fuq ommi, n-nanna hu ħsieba, u x'in kont inwiġbu kollox kien jisu jisri jgħidli orrajt, kien jgħidli mur inġabar issa. L-aqwel jint orrajt, ġifieri hu għalih l-iktar ħaġa importanti kienet li jaf li kulħadd orrajt. U hekk kienu ħossu orrajtu. Aħna sibna tal-filmati jiena naraw flimkien illi fih ukoll se nsellmu l-nannu ta' Abigail, nannu lino. Kemmel sena għaddu l-iskola? 3 snin. Eħu, u jgħaddu ħanini, jgħaddu, jgħaddu trabbis rasek. Għaw, nannu! Ma nistax nan, ek? Soħalik, kem għabjaġi?
Daħab ċeċir bieċ. ċiex? Vera braba. ċfej? Għamil ċak il-reklam. Oġbo, għajt l-nanna. ħanara. Bajda, sar. Il-mustaċi, mux għaxil bruli. ħajawli. Palċa tajnija. Uċċa jahdija. Ara, ara l-pupa. Ok, sabiħa. Kivin? All right. Kivin sejlu l-skola? Tajjeb. Tiħla wahanini. And all right. Very happy. That's not my pupu. I'm around with you. Oh. With you. It's it all. I'm very happy. Happy to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Nanu. Happy birthday to you. Yeah. Take a lipsa, Lilipsa. Yeah, Sabiħa, Fiċċaċ minn iskola? Mela. Mela. Tajjeb ta. Tajjeb sejra. Television molli. Għal iż-żewġ. Ejju, għajtu. Kilt kalini. Kilt? Le, għajġa wara x-xogħol biex narak. Kelle għal-maċus, sa? N-servik. Bakjien. Għadġa għarraħni, mawe. Mela, meta tiġi, l-għura nirġan iġġinara. Mawxillim. N-nestreġi l-karba l-babbi. Right. Maċus, barwaħdu? Iwa. Sejra l-belt. Sejra. Iwa. Ciao, nannu. Thank you. Bye. Għajib sal, waqt li bdejt namlu dak il-video nibki imma għamiltu apparti biex naqsam il-memorji tan-nannu man-nies, għamiltu wkoll għalija, dak għadni narax kull-jum, kull flaxi qabel ma norqod narax. Għax nħossu jgħat miegħek. Mhux għax minn għajru ma nħossu. M'għandek għandek verek filmat li. Eh, jien inħobb ħafna inħu videos l-mwa. Jibqgħu jibqgħu hemm. Jibqgħu hemm. Il-memorji xort qegħdin f'qalbi u f'moħħi, imma x'in tarhom hekk. Għanna mistoqsija minn għand it-tim residenti tagħna u ħassaqsik mistoqsija Natalja. Nsellim lek Abigail. Hello. Fuq Instagram narawk prattikament taqsam ħajtek magħna u ma segwaċi tiegħek. F'mument diffiċli bħal meta tlift innannu, forsi f'mumenti oħra, tħossok l-istess biex taqsam forsi dakinhar li għaddejt minna biex tkompli taqsam ma' segwaċi tiegħek jew forsi ma tantx ikollok moħħ. Ħanajlek, ikun hemm ġranet fejn ma jkollix moħħ u ngħid ħanħalli għallum, jien ma nagħmel xejn ta' bil-forsi, fejn m'għandix moħħ nitkellem mhux ħanitkellem. Imma qsamta bħal esperjenza tan-nanna qsamta tan-nannu qsamta man-nies ġifieri. U mistaġbin kemm kien hemm nies għaddejjin mill-istess ħaġa dak iż-żmien. Għax batuli ħafna nies għandinna nit l-isptar u ħabba s-sitwazzjoni tal-COVID istra diffiċli għal kulħadd. Aħna stajna mur naraw l-isptar għax kien jgħid bil-griżma. Ħadd ieħor ma jkunx jista' jżurhom ħabba. Immeħe naqsamhom dawn l-esperjenzi definitely. Mela, għanna għankopli dal-wat, minn għafitu għankopli ma' Abigail u koll, isma, għandi sorpriza lik, ta? Mux xo għadda l-enerġa nifkiju. Ma nafx, ma għandi sorpriza helwa, dik nista' ngħidlek. U għalikom u koll għandi ktar sorpriza, għanna l-taqa u koll mal-meme, dal-waqt għanna l-meme maħna, għanna u koll di box, ġi jisamtu maġġan xunu ġej, pero għanna l-meme illi ħatkom maħna u koll dal-waqt, pero ftit reklami, grazzi u koll l-sponsors illi bissaħħa taħħom koll li kun jista' jitla Sibtek, segwhom u għanna ħanibqgħu.
għan segwaw maqom. Nġulura, nkomplu ma' Abigail. Bella! Tinsewx hemm il-kompetizzjoni tal-MyEssentials.mt fejn tisgħu tarbu wkoll prodotti grazzi l-MyEssentials.mt u kif ukoll Food Intolerance tisgħu tarbu wkoll it-test grazzi l-George Grek u t-tim kollu tal-Food Intolerance kull ma titagħmlu ssibu il-logo. Mela, saqsejtuni hemm miktub Facebook Competitions, all right, issibuhom fil-paġna Sibtek fuq Facebook hemm folder apposta jitlu fihom u tistgħu tikkompetu fihom kollha. Ok, grazzi l-sponsors tagħna, nfakrukom ukoll li inħabru rebbieħa fl-ewwel sibt tax-xahar is-sekk għall-irid tax-xahar ta' Mejju. Mela, inti all right? Ġina kolli noqgħodek, biex tagħmel issa dritt. Darijek. Għax intefa' warajja u. Mhux waqtlu l-ħedla. Mela, għandek il-paletta. Iva. Suċċess jew falliment. Imma did-darba. Mhux bħal qabel. M'intix ħalli tajt suċċess u falliment ta' personalitajiet, imma suċċess u falliment ta' Abigail. Fil-fatt, Pauline, ħalli tgħidlek xi ħaġa u inti tara jekk hux suċċess jew falliment għalik fiha. Tarek tibrillax f'dik il-biċċa. Mhux hekk, Pauline. Tajjeb, nibdew? Nsellimlek Abigail. Hello. Mela tlaqna? Tlaqna. Mela, fl-imħabba. Fil-flus. Skont il-perjodu ta' żmien. Fil-karriera. Fil-fiżika. L-istess, kont il-perjodu ta' żmien, nibdew kont nisek kattiva. Għajdinna fal-suċċess jew falliment? Bħalissi ktar lej falliment, għax ma tanċet natikas. Le, ma mux kif tider biss, li kellu għek ma tanċet nqota t-tenta, importanti. Ma tider tajba. Thank you. Fil-karattru, fil-sensitivita. Sensitiva. Ħafna. Fil-pjanti. Nħobbom. Sissa, nħobbom. Għadna ma għajna maħat jilab bil-loba li għajdi suċċess fil-pjanti. Nħobbom, vera nħobbom, ma tajdix nħuxsibu, ma xmanax. Sissa, forse nħallem il-qoddim. Fit-tisir. ċej? Fej. Missajja, misċa l-qoddim. Eħe, u taf kem jaqbdu mija jifuqa di. Jajdu li miss, imma ħana jinnot, nejlom mux miskina, xo ħaj għamil affek li ħana meljien. Ek ħan kullu ndaqs id-dad. Imma u ma jafx sejx nokkol. Għallimra naħseb l-ewel xaxxarejn, ħan batu naqqa. Grazzi għal ta' take away u delivery mela, u ma jmorru ta' jemmaħkom. Du nitalmu imma u. Fil-mużika. Fil-bews? Fil-bis? Naħseb? Fil-sodda? Fil-ma sens imma. Issa sew. Fil-irqat suċċess, inħobnu l-qod. Ok, dik tajje, fil-torqot tajje. Fil-ikel? L-ikel bħala. Tikol. L-affert li nikollek u mhux tajbin ġifieri. Jekk intix wikkiela jew le. Wikkiela jew le. U fit-trobbija. Sorry? Fit-trobbija. Bella, grazzi l-Pauline. Xej xej sinna fuq ukoll blenti differenti. Alla ħares ukollhom jitkellmu dawk il-pjanti u s-siġar ta' warajkom li għandkom għaliex. Kull min jiġi hemmhekk s'issa li ma smajtx xi ħadd jilab dil-logħba li nqasu kellu suċċess fil-pjanti. Imma nawgurhalek kemm fil-pjanti issa, kemm fit-tisjir daw l-affarijiet kollha ma fejt tad-dar u prova milhom. Mela, ħa naraw issa mill-aspett lieħor ħa nilagħbu l-logħba tan-nies kafe dolċe gusto. F'idejk Ġożmar. Mela, Abigail, di mish ħanaraw kemm inti tajba biex tagħmel il-kafe, għaliex ħanamlu jiena. Imma ħalli naraw kemm ifhimni matter of luck fil-verità kemm ħataqta x'kapsula tfajna fil-magna tan-Nescafe Dolce Gusto. Issa taħseb li tfajna espresso intenso, ċokoċino, cortado jew latte macchiato. Lim taħseb li tfajna? Minħabba li nħobb iċ-ċokolata. Għanażel ċokkoċino, sewwetna. ċokkoċino, tajjeb. Ħanaraw, ħanaraw, ħanaraw. ċokkoċino. Mel-inta zilt dan. Taħseb li da, ħanaraw. Fil-fatt ċokkolata nieżel. U vera? Iva, tajjeb, tajjeb. Ċokkolata, vera, ħija. Proset. Issa ħalli nagħmellek. Issa ħalli nagħmellek. Għet nxom il-ħat ta' ċokolata fil-fat, issa ħna mill-ek it-tini kapsula li tal-ħalib unġibu l-ek emmek, tajjeb. Nista' nixorbu ġifiri. Mela. U ħajjajt nixa ġej, tajjeb. Tista' nixorbu. Tajjeb. Mela.
Grazie emmek il-ġozmar. Jina fil-fatt. L-ewwel semmejna wkoll xi ħadd partikolari. Semmejna l-mami u semmejna n-nanna li. Naf kemm ifissru għalik, hemmhekk qegħdin nagħmel mami tiegħek, xi tgħidli fuq il-mami? Oh, il-mami. Bħalissa ra, l-iktar ħaġa diffiċli wkoll di li qed semmejna l-post. Eċitata li ħanitlaq mid-dar, imma fl-istess ħin naf li ma nġor fejn ħossni gilti, imma nħossni qed inħossni nqa' gilti għax ħanitlaq minn ħdejja mid-dar. Għax aħna d-dar jienu jibiss qegħdin. Oħti ilha li telqet mid-dar, kien li kellha t-tifla għandhom il-post tagħhom issa, imma l-mami pilastru oħra tal-familja u minn du konna żgħar s'issa u dejjem tieħu ħsiebna kollox u thank you. Ċokoċina tiegħek. Grazzi ġeżmar. Jiġifieri xi ħadd lest il-post ħadd titlaq ħadd mur tgħixu fiha. Ekku, ekku. U ġa għajt li mami għajt li għax metju jahdem bil-forxi f'dejn għajt restu. Għajt li mami ta' jkun najt, nkun nistani ġunur qotna għandek, ġifiri ġajt taħseb il-qoddim. Għal dak iż-żmien, għax anki jitħossat, il-nistejd l-om ħat-itlaq li daqt. Eċitata li jgħu kol ta' imma naf li ħat-tħossa ħafna. Naf li titkelmu kol ġili fuq iż-żwieċe, għax anka għanna nitti saqsuk. Hemm xi pipeline jew jgħad fil- Innanna u l-mami. Daf li jisaqsuk. Jisaqsuni ħafna. Naf, għalhekk qed insaqsek jien ukoll. U biex inkompli magħhom jiena dal-aħħar issa ħani ħafna imma x'issa żejt kollu żejt il-mezzi u imma jinkollu nitfalu il-botti biex da. Biex naf li mhux żmien tajfax bil-post u flus u kollox. Imma nkun nitfalu l-botti l-aħħar darba mitlu TikTok qed l-għamel bħali nżil tal-kubtejja, niżelu wkoll u x'inqom bil-wifqa mitlu t-tiparsi. Taf kif tajjar jidi? Medju, tixtieq imma jaħasra. Jina jekk trid fil-każ ibgħat inna u ngħinuk b'xi mod ta' kif għax hemm minħabba fim tiġibha fuq TikTok u Instagram u hekk, allura mbagħad ngħinuk. Iwa, nagħmlu għana ara stravagant il-biċċa. Tuħna akkurat. Imma tixtieq daqshekk jew. Mhux għalfejn issa, imma toġobni dik iż-żwiċċ joġobni rax xi ħaġa sabiħa. Hekk taqgħatik anke li tiċċelebra l-imħabba ma nies li tħobb ma nies. Kif tara lilhom ħatejx miegħu s-sekkalar ta' pitada qabel iż-żwieġ ħatejnek flim ma' sens ħatejn. Naħseb ħatejn li ħanejxu flimkien qabel ma niżżewġu, għax aħna vera nkunu ħafna nxulxin. Ma tgħix flimkien differenti. Differenti, jekk jgħidu li differenti huwa qed ngħidlek għajjejt inġor l-affarijiet tiegħi għal għandu għax jien iktar jien nirqod għandu milli jiġi għandi. Allura nkollu rid inġorja klada nkun xogħol irid nuħu basket daqsix miegħi. U ġilej li ġej għandi ngħidlu nixtieq ma vera ma jkollix abtit nqgħod inġor nkun naf li l-għada xogħol. Nifier issa f'dak l-aspett ħa nissettiljaw naqgħa la jkollna l-post. Kunu miġburin it-tnejn li aħna f'post wieħed. U lek alla jrid. Isma' semmejna mela l-mami u l-nanna Helen insellilha minn hawnhekk. Hija n-nejber tiegħi insertat ukoll. Nirringrazzja pubblikament qatt mattilha għax tgħidx kemm għenitna n-nanna. Vera? Għenitna anke meta konna nġorru l-affarijiet. Kienet tkun taf il-karozzi ċempel il dak u vera! Kienet vera! Top, dak it-tip ta' ġirien illi kulħadd jixtieq li jkollu fit-triq tiegħu. U n-nanna Helen hija waħda minn dawk illi kinsibuha ħafna. U aħna tlabni jom eddu lek messaċ. Innanna u l-mami. Ejna raw. Abigail, ħan nibatu lek messaċ li għaw jina u nanna, nanna ħan kelmuk li inti vera tifla onesta li inħobbok ħafna. Ibqa sejra kif inti sejra li jixraq lek ħafna. U grazzi ħafna li tagħmel miegħi. Inħobbok ħafna. Abigail, ħankelmik ngħidlek taħi. Grazzi ta' kollox li għamilt ma' nannu u miegħi wkoll. U nirringrazzja mill-qiegħ ta' qalbi. Inħobbok ħafna. Hu ħsieb lilek nifsek u Vera, I'm proud of you. Abigail, be a good girl. Thank you very much. I love you. We love you. Lallu. Sortu nkun maħħom dal daw it-tip ta' videos. Aw, you surprised me, ħafna, ħafna. U nafli jħossu, kim għat ma smajtom jgħidu għak, kif ta' battik. Apprezzajta ħafna, thank you. Thank you ħafna, vera.
I'm speechless. Mux soltu ti għingun speechless. Grazzi lil-mammi ta' Abigail kif ukoll lin-nanna Helen, ringrazzi għom ħafna Karolajn u l-Helen illi għamlu dak il-video. Issa biex titħaw ukoll mela ħan dawru s-suġġett. Dak il-video ħadu wħux 17,000 darba, ta'? Minja! Għax qalt lin-nanna stess. Minja! Fil-fatt kienu biċċa minnu fl-aħħar billes qaltilha daqshekk in-nanna. Biex ngħidlek x'ġara wara l-kwinti. Abigail, jien nirringrazzjak, nawgura għalek ħafna affarijiet sbieħ. Kemm fil-karriera u jiena ngħidha pubblikament, għax jiena fil-verità għalkemm nagħmel ix-xogħol tiegħi forsi persuna pubblika ma ħossix daqshekk influencer għalkemm qiegħed fuq Instagram u hekk, imma jien dejjem ngħid lilkom li x-xogħol tagħkom hekk u dawk li bloggjaw. Importanti ħafna bloggjaw, ħajt blogging, biex nistema' jisba. Importanti li twassu dejjem messaġġ. Biex taħar mill-aħħar hemm ħafna nies isegwukom. Importanti ħafna. Hemm ħafna teenagers li għadhom jibdew il-ħajja. U tajjeb illi qiegħed ngħidha mhux għalik biss imma għalkull min jagħmel ix-xogħol tiegħek. Sabiħ li tilbes sabiħ u l-żomma imma dawn l-affarijiet imma mhux kulħadd jista' jilbes. Eżatt. Mhux kulħadd jista' jgħum fuq il-flus. Allura importanti li nkunu hemmhekk. Hemm aktar affarijiet importanti fil-ħajja mill-biss. Jiena flinti tagħmilhom għalhekk qed ngħidlek ta'. Ma importanti li nkunu aktar hemmhekk għal dawk li fil-verità anke għadhom jibdew il-ħajja għaliex ikun hemm min ukoll jarawkom bħala l-idolu tagħhom. Allura iktar ngħinuhom xi ħaġa importanti ħafna. Jien ukoll għandi regali, grazzi ħafna lil Dylan's House of Candy. Alright, grazzi wkoll lil Nescafe Dolce Gusto, lil Baħt il-Logħba, grazzi l 7 Days. U Bakers, grazzi ħafna il-Pemex, Jessica u Sirġo u t-team kollu, grazzi ma' Essentials.mt għandek u koll prodotti ta' sbuħija, grazzi u koll il-Romano Kassar Floris, Takwa Sant'Anna, u ringrazzja u koll il-Ocean Beauty. Nix ringrazzja ħafna u koll minn qalbi li ġeġi kol fotografi ta' ritratti kolla, s-sandek xalata, għar program, idħol fil Facebook u tara ħafna ritratti. Grazzi u koll lil-Tallira, JB Stores, Carl Bros, grazzi l-Chic Choice, Dallas, Amrita, Dylan's House of Candy, ringrazzjaw ukoll Mattress Collection, grazzi ukoll tmur lil Sanondaf, Digital Zone, Smart Supermarket, Mecca Marin, The Convenience Shop, grazzi ukoll lil Fweja, Antonio Banderas, u għas-settana, grazzi Paul Target, Q-Part, Logo Graphics, Electra, Romano Kassar, Floris, grazzi ukoll lil Float Glass Limited, lil Sign House, grazzi lil Team Call Sign House anki għal-Perspex tagħna li proteġuna hawnhekk ukoll f'kull moment, u grazzi ukoll lil Pro Trade Malta għas-siġġijiet kollha tagħna. Minn ftit ieħor għandna l-ġewelerija għandna the box infakkarkom tista' tkunu parteċipi kull ma tittamel huwa jbgħat messaġġ fuq 5061-6020. Ħaniltaqgħu ma' Matthew li jinsab ukoll self-isolation li ħan nagħmlu miegħu kollegament ħan naraw x'inhu jagħmel bħalissa wkoll Matthew San Sultana u ħaniltaqgħu wkoll mal-meme illi meme wkoll għandha sorpriża u tinsewx x'in nispiċċa jiena mbagħad jissokta the Eurovision Quiz ma' Ġożmar fejn illum mandul ħadd ħlief li l-ira l-osko li ħana raw xini tagħmel bħalissa fid-dar tagħha kif niħaddejja fil-familja u fuq kollox kemm taf fuq l-Eurovision. Dan kollu, daw il-ħiniet li ġejjin għalhekk importanti jibqgħu segwu TVM kif dejjem tagħmlu. Grazzi mill-qalb, ħankun magħkom minn hawn u ftit sekondi oħra però.